Bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena kien hemm 164 każ ħsarat fl-impjant tal-BWSC. Dawn kienu kollha każijiet li waqfu parti mill-impjant milli jaħdem u mhux il-każijiet kollha ta' ħsarat. Dan qalu l-Ministru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi meta l-ħamis filgħodu kienet jitkellem fis-seduta parlamentari fejn ġew approvati l-estimi tal-Ministeru. Kenna 164 cases ta' ħsarat fl-impjant tal-BWSC li minħabba fihom l-impjant parti mill-impjant kellu jieqaf. Apparti minn hekk kenna wkoll ħafna ħsarat oħra li ma waqafx l-impjant. Ġifieri taf x'qed ngħidu aħna li prattikament bejn Jannar u Marzu tas-sena l-oħra kellna medja ta' 31 ħsara fix-xahar. Il-Ministru Mizzi qal li l-Oppożizzjoni kienet taf b'dawn is-sarat fl-impjant tal-BWSC li tant tiftaħar bih, iżda għax kienet ġejja l-elezzjoni ġenerali ma qalet xejn. Nhar it-tnejn il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil stess sostna li huwa grazzi għal Power Station tal-BWSC li setgħu jorħsu l-kontijiet f'Marzu li ġej. Huwa qal li din il-ħsara kollha saret waqt l-impjant għadu bil-garanzija. Dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, il-Ministru Konrad Mizzi qal li taħt Gvern Nazzjonalista l Malta għamlet minn 140 miljun euro dejn u kienet se tibqa' titlef il-flus. Il-pjan tal-Gvern Nazzjonalista kien li jollu tariffi bi 30% u mhux li jraħsu l-kontijiet. Huwa grazzi għal proġett tal-gas li dan il-Gvern se jkun qed jiffranka 187 miljun euro fis-sena li 77 miljun minnhom se jmorru fil-bwiet tal-familji u n-negozji Maltin fuq meda ta' sentejn. Dan ir-roħ se jinqasam f'żewġ stadji, l-ewwel ir-roħs għall-familji u t-tieni stadju ir-roħs għan-negozji. Sakemm jinbena l-impjant fl-ewwel stadju ir-roħs se jiġi finanzjat mit 30 miljun euro li se joħroġu mill-konsorzju magħżul. L-Oppożizzjoni din mhux bitix u qed tipprova tbeżza dwar se jiġri wara l-2020. Intant meta kienet qed titkellem fis-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija dwar il-budget allokat għall-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, il-Ministru Helena Dalli qalet li l-għaqdiet mhux governattivi kienu mwieda fondi minn gvern preċedenti permezz ta' SMS lejlet l-elezzjoni. Il-Ministru Dalli ħabbret li d-dipartimenti tal-Gvern se jingħataw regoli ġodda dwar loti ta' tenders biex kemm jista' jkun jiġi evitat ix-xogħol prekarju. Il-Ministru Helena Dalli qalet li dawn ir-regoli jobbligaw lil kontratturi biex iħallsu l-paga tal-ħaddiema f'kont bankarju u jitħallew japplikaw għal tenders jekk iħarsu r-regolamenti. Hija ħabbret li l-Ministeru tagħha qed jaħdem flimkien mal Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol fuq politika ta' integrazzjoni biex l-immigranti jingħataw l-appoġġ biex jitalmu il-lingwi, jiffamiljarizzaw ruħhom mal-kultura lokali u jitalmu ħiliet tal-ħajja. Il-Ministru Dalli qalet li l-fondi allokati għall-għaqdiet volontarji żdiedu minn 3 miljuni għal 3.6 miljun euro. Żidu wkoll il-fondi li ġew allokati għall-Music.